F'ħidma konġunta bejn żewġ Ministeri tal-Gvern tnedew żewġ pubblikazzjonijiet edukattivi għall-istudenti tar-raba' u s-sitt sena tal-iskejl primarji bilan li jixprunaw kuxjenza dwar it-trobbija tal-annimali. F'konferenza tal-aħbarijiet ġewwa l-Kulleġġ St. Thomas More f'Witilajn intqal kif dawn il-pubblikazzjonijiet se jitqasmu b'xejn fl-iskejjel primarji kollha f'Malta u Għawdex, fl-iskejjel tal-Istat, fl-iskejjel tal-Knisja u f'dawk indipendenti u ser ikunu wkoll disponibbli fil-libreriji pubbliċi tal-Gżejjer Maltin. Dwar dawn il-pubblikazzjonijiet il-Ministru għall-Edukazzjoni Ġustin Karwana qalet li huwa importanti li l-edukazzjoni li tingħata fl-iskejjel tkun waħda holistika u tkopri suġġetti varji u filwaqt li spjegat kif dan is-suġġett partikolari sar parti integrali mill-kurrikulu tal-istudenti fil-lezzjonijiet tagħhom tal-PSD. Spjegat ukoll kif grazzi għas-sistema ta' teleskola fi żmien il-pandemija pubblikazzjonijiet ta' dan it-tip xorta setgħu jiġu malma lill-istudenti. Importanti ħafna li xinkunu nistgħu nkomplu nwasslu t-tagħlim ġewwa id-djar tagħna u allura importanti li nsaħħu din il-pjattaforma u kemm jista' jkun nestenduha. Minħat jew il-Ministru għad-Drittijiet tal-Annimali Anton Refolo qal li jinsab sodisfatt ferm il-pubblikazzjoni ta' dawn iż-żewġ kotba kif ukoll irringrazzja lill-eks Kummissarju għat-Trattament Xieraq tal-Annimali Dr. Denis Montebello u lit-tim tiegħu li ħadu ħsieb dawn il-pubblikazzjonijiet. Sodisfatt ferm bil-pubblikazzjoni ta' dawn żewġ kotba għaliex jiena wieħed minn dawk li nemmen li huwa importanti li tagħmel liġijiet, huwa importanti wkoll ħafna li tagħmel l-enforcement, imma naħseb l-iktar ħaġa importanti hija l-edukazzjoni. It-tfal tagħna nagħlmuhom xi tfisser li inti jkollok annimal id-dar, xi tfisser inti li titrattaħ tajjeb.